Gvern ġdid nazzjonalista kommess li jaħdem id-fit man negozji bilan li jkunu jistgħu jkomplu jespandu l-operat tagħhom kemm f'Malta kif ukoll barra minn xtutna. Dan kien il-messaġġ ewlieni li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg waqt żjara li kellu l-erba' filgħodu għand il-kumpanija Alf Mizzi & Sons fejn ram il-qrib il-ħidma estensiva li ssir jum wara ieħor minn din l-intrapriża. Fil-bidu ta' din iż-żjara Alex Borg ġie milquh mit-tmexxija u d-diriġenti ta' din il-kumpanija fejn spjegawlu kif propju beda l-operat u kif kiber b'mod sostanzjali matul is-snin fejn anke espandew l-operat barra minn xtutna. Matul din iż-żjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista intaqa' ma' bosta ħaddiema li l-kol spjegawlu il-ħidma tagħhom fil-waqt li tkellem ukoll mal-impjegati li jaħdmu fil-warehouse. F'kummenti ma' Net News il-kap tal-Partit Nazzjonalista semma kif gvern ġdid nazzjonalista se jaħdem jitfit man-negozji sabiex ikunu jistgħu jkomplu jinvestu fil-ħaddiema kif ukoll biex ikomplu jespandu l-operat tagħhom. Il-legat ta' familja sieħa illi kompla jespandi iktar u iktar anke b'mod internazzjonali li ġdaw ma baqgħux ġew Malta biss imma jespandew anke b'mod internazzjonali. Iddiversifikaw is-setturi llum qegħdin fir-real estate ukoll fil-marketing, distribuzzjoni, manufattura u għalhekk għandhom diversi setturi anke fl-ospitalità, fil-catering u għalhekk x'intara kumpani tiddiversifika daqshekk tinduna il-Malti kemm għandu talent u kemm għandu ambizzjoni li jkompli jespandi f'diversi setturi u din hija xi ħaġa li aħna bħala partit ukoll li naraw li ġara darba nkunu fil-gvern. Aħna ma' negozji bħal dawn inkunu partners biex narawhom jikbru aktar, jespandu aktar u idawru aktar l-ekonomija. Ovvjament il-gvern jibbenefika minn dik għaliex ovvjament x'in ikun hemm il-feel good factor ta' ekonomija li tespandi iktar, il-gvern ikompli għaddej b'din it-tip ta' ekonomija b'saħħitha u aktar ta' kwalità. It-tmexxija ta' din il-kumpanija spjegat li ta' kuljum ikollhom mal-1000 delivery fil-waqt li preżentament qed jaħdmu fuq numru ta' proġetti biex ikomplu issaħħu l-operat. Għal din iż-żjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat mix-Shadow Ministers Ryan Kallus, Stanley Zammit u Joe Giglio, kif ukoll mill-kandidata l-elezzjoni ġenerali fisem il-Partit Nazzjonalista Charles Selvaġġi.